Ġurnata b'temp mill-isbaħ il-Bormlese iċċelebraw il-festa titolari tal-Immakulata Konċizzjoni. Mijiet ta' persuni imlew il-Knisja Arċipretali ta' Bormla għal qudiesa solenni. Xi ħaġa li tispikka f'din il-belt fil-qalba tal-Kottonera hija l-attendenza tal-Bormlese għal festi interni li jsiru pompa kbira frott id-devozzjoni tagħhom lejnhom Alla. Iva, ħafna novena li għal 9 tim sħaħ tibda fis-6 eskorta fellu, il-ħruġ minn niċċa għalina daqs 8 ta' Diċembru b'saħħtu. U llum nkun qegħdin nistennew aħna l-importanti li toħroġ l-Immakulata dik l-ewwel. 17 jum qabel il-miliet id-dilettanti isostnu li l-ebda armar tal-miliet ma jintrama qabel il-festa. Il-miliet mhux b'saħħtu Bormla. Ovvjament Diċembru huwa xahar sħiħ għaddejjin. Allura it-toroq jintramaw għall-miliet, ġifieri ħafna mid-dawl jibqa' minn tal-festa jibqa' l-miliet. Pero tinħas li l-atmosfera mhux bħal belt eżempju fejn tara dak in-nies jippassiġġaw hekk. Bormla l-Konċizzjoni tisraq l-attenzjoni tul Diċembru kollu. Dini l-ewwel sena li l-festa saret bl-istatwa restawrata rrestaw li kixef il-kuluri oriġinali tal-bidu tas-seklu 20. Kienet naqra xokk li tara kif inhi. Però meta tkellim tanka mal-Arċipret qalli isma' qalli tipo inti dejjem hekk tafa qalli ovvja li ħadd ħossa differenti. Nemmen li by time tindaraw koll, ġiviri ġarajna kambjament minn meta ġiet inaugurata għallum. Għalija m'hemmx kontroversja. Għalija kienet għadha u tibqa' sabiħa, ixini kifini, jiena anka fid-dlam nara sabiħa, aħseb wara fid-dawl, jiena għalija kemm il-kwadru, kemm il-statwa tnejn ġew sbieħ, proset lill-Arċipretu li ħaħsib, għalija kienu suċċessi tnejnhom. Wieħed mir-reffija tkellem dwar l-unur li esperjenza kull darba li jerfa' l-istatwa. Hija l-ewwel ħaġa hija unur kbir ħafna li terfa' fil-Konċizzjoni. It-tieni ħaġa ċitament kbir għax dik hija l-istatwa vera l-qalbna lilna. L-eċitament l-ikbar parti hija meta noħorġuha mill-bib tal-Knisja xi rridu nisluha fuq l-idej. Għal qudiesa solenni tas-Sibt filgħodu attendew diversi ministri u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Fil-paniġierku Patri Martin Kolejro ikkwota lil Papa Franġisku li qal li ma nistgħux inkunu spiritwalment korrotti meta mmorru l-Knisja iżda mbagħad ngħixu ħajja mod ieħor. Fost oħrajn niġġudikaw lin-nies u nikklassifikaw lil persuni. Temm jgħid li Bormlese devot lejn l-Immakolata Konċizzjoni huwa dak li jgħin lil ħaddiem u liż-żgħir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.